Konfermata, l-isptar ġdid ta' saħħa mentali akuta bis-Swit l-isptar Mater Dei mhux se jkun qed isir, imma se jkunu qed isiru biss xi units fih dan l-istess sptar. Sostna dan fil-Parlament it-tnejn wara nofsinhar il-Ministru għas-Saħħa Ġotjena Bela fejn ikkonferma li l-Gvern tal-Labor wettaq U-turn totali fil-politika tiegħu dwar is-saħħa mentali. Li aħna beħsiebna li ġewwa Mater Dei stess nibnu units ġodda li jkunu jistgħu jaċċettaw mal-110 persuni li jbatu b'mart mentali akut. Huwa saħaq li din id-deċiżjoni waslet wara li għamel konsultazzjonijiet neċessarji kif insista li jkun jaqbel aktar li l-pazjenti nataw il-kura fl-isptar Mater Dei. Wasejjaħ dan kollu bħala shift fil-pjanijiet illi ma jaxejn għajr U-turn oħra mill-Gvern ta' Bela. Tistgħu tgħidu li din hija daqsxejn shift, hemm daqsxejn tibdil mill-pjanijiet li kien hemm qabel li jkun hemm sptar apposta ta' saħħa mentali. Aħna naħsbu wara diskussjonijiet ma' diversi stakeholders fosthom l-ispeċjalisti fil-kura tas-saħħa mentali, aħna wasalna għal konklużjoni illi l-aħjar mod biex nieħdu ħsieb il-kura ta' saħħa mentali akuta u li ikollna unit ġdid ġewwa l-isptar ta' Mater Dei innifsu. Il-Gvern Laburista issa ilu snin wieħed sptar mentali ġdid għal kura psikjatrika akuta fosthom sansitra fid-diskorsi tal-budget madankollu dan l-isptar qatt ma wasal. Tant li issa waslet il-konferma li mhux se jkun qed jasal għal kollox. Ftit ta' żmien ilu l-Gvern ta' Robert Abela kien ipoġġi l-bini ta' sptar ġdid tas-saħħa mentali bħala waħda mill-passi meħtieġa f'dan is-settur. Anke fid-dawl li l-isptar Monte Carmeli beda jitqis minn bost esperti fis-settur bħala wieħed li ma kienx qed ilaħħaq mad-domanda neċessarja. Laqstant, it-tnejn waslet il-konferma li anke din id-darba il-Gvern ta' Robert Abela naqas lill-poplu.